Irridu nkomplu nkunu il-leħen tar-residenti għaliex il-poplu jixraqlu aħjar, sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt laqa li indirizza l-ġimgħa fil-għaxija fil-każin tal-Partit Nazzjonalista fil-Mosta, laqa li saret wara sensiela ta' żjarati li kellu Bernard Grech fil-Mosta stess fejn iltaqa' ma' sidin tal-ħwienet, impjegati, self-employed, residenti, familji u anzjani mostin. Waqt id-diskors tiegħu fil-każin tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech qal li meta jkun hemm ħidma fl-interess tal-poplu ikun hemm suċċess. Kien għalhekk li ħeġġeġ il-kandidati f'isem il-Partit Nazzjonalista sabiex ikomplu għaddejjin bix-xogħol tagħhom man-nies u jitkellmu mar-residenti. Bernard Grech qal illi l-lokalità tal-Mosta jixirqilha ferm aħjar, speċjalment meta l-Mostin kienu ilhom xhur sħaħ igergru fuq id-dewmien ta' diversi proġetti f'din il-lokalità kif ukoll in-nuqqas ta' pjanar u anke it-traffiku enormi. Hawnhekk Bernard Grech insista li l-kandidati kollha għal din l-elezzjoni jridu jkomplu juru li l-Partit Nazzjonalista jista' jġib il-bidla. Apparti minn hekk Bernard Grech tkellem dwar iż-żjarati li jagħmel matul il-jum fil-Mosta fejn bosta persuni qasmu miegħu id-diffikultajiet li qed jiffaċċjaw, partikolarment minħabba l-piż kbir tal-għoli tal-ħajja u żieda fil-prezzijiet.